Il-paċi magħkom. Il-bieraħ eżistijaj fil-bidu ta' din novena spjegajtilkom illi xaqt illi matul dawn il-jiem se nħarsu lejn Omna Marija mhux biex nibqu fiha nfisha imma biex tkun ikona ġbija tal-Knisja kif qal San Ambroġ fil-bidu tal-Knisja. Madonna hija ġbija tal-Knisja. Però b'mod partikolari fi żminijiet ta' bidla li aħna fil-kultura tagħna, fil-pajjiż tagħna qegħdin ngħixu. Il-bieraħ rajna dan kif il-Knisja, il-komunità nisranija aħna rridu niġġeddu fuq il-passi ta' Marija jekk nibnu ħajjitna fuq il-kelma tagħha kif bnietha hi fl-ewwel laqgħa li kellha mal-Anġlu Gabriel. Il-bażi fil-Knisja eżistijaj, il-bażi tal-komunità nisranija. Il-Knisja tagħmilha ħafna ċara illi hi il-familja. Il-Papa Ġwanni Pawlu II ftit wara sar Papa kien ħareġ l-ewwel ittra enċiklika tiegħu li titratta dwar Ġesu bħala l-fiddej tal-bniedem. U hemmhekk jgħidilna li l-bniedem huwa triq għall-Knisja. Però immedjatament wara mbagħad iżida jgħid il-familja hija t-triq għall-Knisja. U jekk il-bieraħ rajna il-bidliet soċjali li għaddejjin minnhom li qed jeffettwaw il-ħajja tagħna bħala nsara, illum ma jonqos li dan irdu narawh ukoll kif qiegħed anke jolqot ir-realtà anke tal-familji tagħna. Il-familja nisranija, il-familja li tibni żwieġ tagħha fuq Ġesu u li tibni l-ħajja tal-familja fuq Ġesu. Il-Vanġilu tal-lum eżistijaj li Knisja tħabbrilna f'dan it-tieni jum ta' novena għandu żewġ dettalji li se jagħtuna ftit dawl ta' kwalità sabiħa tal-familja ta' Nażaret, allura li għexet Omna Marija, però hija sfida għaż-żmien tal-lum. Il-Vanġelu jibda billi jgħid ta' kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jitilgħu Ġerusalemm. Il-festa li kienu jitilgħu għaliha il-ġenituri ta' Ġesu, il-lut ma kinux kollha obbligati li jmorru għaliha. Kien biss il-missier, ir-raġel li kien obbligat li jitla għal-festa f'Ġerusalemm, il-mara ma kienx obbligata. Imma dil-familja kienu jmorru it-tnejn li huma flimkien. Mhux għax kien hemm l-obbligu li l-mara tmur, imma li Ġużeppi u Marija il-mixja tagħhom falla għexuha flimkien. Imbagħad insibu dettall ieħor li jgħid wara li għaddew dawn il-jiem tal-festa niżlu lura. Interessanti li l-istoriċi jgħidulna u l-istudjużi li fil-maġġoranza in-nies li kienu jitilgħu għal dawn il-festa li kienet iddum 7 ijiem kienu jinżlu wara t-tieni jum, ma kinux jagħmlu 7 ijiem sħaħ. Marija u Ġużeppi huma minn dawk li jagħmlu is-7 ijiem sħaħ għal din iċ-ċelebrazzjoni. Kieku kellhom jgħixu llum ibqgħu ċerti li jgħidulhom dawn iffissati fl-affarijiet tar-reliġjon tal-Knisja. Jew dawn huma fundamentalisti. Ma nafx jekk tintaqgħux bħali, imma jiena sirt nintaqa' ħafna in-nies jgħidulek Fader nemmen, imma m'iniex iffissat ta' nemmen, ma mhux iffissat. Noqgħod imur kuljum il-Knisja, no? Nemmen u mhux iffissat. Hija sfida eżistija għalina llum għax aħna l-aħna fundamentalisti, l-aħna fissati. Aħna insara koppji, familji li msejħin li nkunu radikali. La fissati fil-fidi tagħna, la fundamentalisti, imma nies radikali. Radikali fis-sens eżistijaj li jgħidilna San Pawl meta qalilna niżlu l-eruq tagħkom fi Kristu u fuq u ibnu il-ħajja tagħkom. Dik għandha tkun il-mixja tagħna ta' familji insara li kollox nibnuh fuq Ġesu. U Ġesu meta aħna nduqu l-imħabba tiegħu u nagħmlu l-esperjenza tiegħu mhuwiex fissazzjoni, huwa relazzjoni. Jista' jkun diskors sabiħ eżisti, però l-maġġoranza tal-familji tagħna jew wħud minnhom ma ngħixux l-ideali li kulħadd jemmen fil-mulej Ġesu biex nibnu l-familji tagħna fuqu. U allura xtaqt li nifqu ftit u nirriflettu imma fil-kuntest fej fil-familji tagħna stess
mhux dawk li ma jemnux. Aħna li qegħdin hawn li bid-difetti kollha tagħna nixtiequ nimxu wara Ġesu bis-serjetà, però fil-familji tagħna mhux dejjem insibu illi qegħdin nemmnu l-istess ħaġa. Illum għandna taħlit ta' reliġjonijiet, illum għandna ħsibijiet differenti, stili ta' ħajja differenti u anke ġo familji li l-eruq tagħhom huma nsara bdew f'mixja nisranija isibu jħabbtu lilhom infushom ma' elementi mhux insara li jħtlulek id-dar trid jew ma tridx. U xtaqt nipproponilkom eżistijej kif nistgħu ngħixu din iċ-ċirkustanza. Għaliex di qed ngħixuha, forsi qed tgħixuha intom fil-familji tagħkom u nimmaġina li qegħdin tgħixuha. Jekk il-bieraħ proponejtilkom 8 affarijiet fuq il-kelma biex inżommu n-numru 8 tal-bambina tagħna. Llum ngħidilkom 8 affarijiet x'nagħmlu ma nagħmlux daw iċ-ċirkustanzi fil-ħajja ta' żwieġ il-familja. L-ewwel ħaġa eżistijej. Meta fil-familji tagħna jimtu realtajiet li ma jkunux favur il-Vanġelu, favur il-Knisja. Ejjew nagħtu importanza, nagħtu każ l-iktar membri dgħajfa fil-familji tagħna, anke mill-aspett ta' fidi. Il-bidu tal-Knisja eżistijej kellha din l-isfida. Insibu rakkonti meta l-Ewkaristija kienet għadha preservata fil-familja mhux fit-tabernaklu fil-Knisja, li kellek ċerti irġiel li biex jisfidaw il-mara tagħhom li temmen kienu jikkalpestaw l-Ewkaristija fid-dar. Dawn huma rakkonti storiċi li għandna. Jiġifieri jimbtu dawn is-sitwazzjonijiet illum mhux sejbrin hemm għax l-Ewkaristija mhix miżmum mad-dar. Però tista' tkun il-fidi tiegħek li wliedek waqgħu għaċ-ċajt, li żewġek jew martek waqgħu għaċ-ċajt. Ejjew ma nħursux lejhom sempliċiment ishom daħlu xi edewwa tagħna fil-familja, l-eżistijej. Dawn huma membri tal-familja tagħna li bħalissa l-mument ta' fidi tagħhom huwa mument dajjef. San Pawl fil-bidu tal-Knisja kien jagħmel l-enfasi qawwi eżistijej li l-membri l-iktar dajfa fil-komunità huma l-iktar membri li aħna għandna nħobbu u nagħtu każ. Mela ejjew l-ewwel ħaġa dawn il-membri fil-familji tagħna fejn il-fidi narawha tonqos fihom. Ma nħarsux lihom bħala edewwa tagħna. Dawn mhumiex sfida lina. Dawn huma opportunità biex inħobbuhom u nindukrawhom iktar il-membri l-iktar dgħajfa, l-iktar li għandhom bżonna. It-tieni ħaġa li nissuġġerilkom eżistija illi nitalmu nżommu ċertu bilanċ. Mo speċjali jekk il-mixja tiegħek ta' fidi int mara miż-żewġa, raġel miż-żewġ. Il-mara u r-raġel tiegħek mhumiex fuq l-istess wavelength. U liedek mhumiex magħkom. Ejjew nżommu l-bilanċ bejn anke l-preżenza tagħna barra mill-familja u l-preżenza tagħna fil-Knisja. Tajjeb li tmur laqgħa ta' talb, imma x'jiswa jekk kull darba li tmur il-laqgħa ta' talb tħalli l-familja dejjem nieqsa u dejjem bitgergieru bil-ġlied. Tajjeb li tiġi tgħin tnaddaf taħsel il-Knisja tarma, imma x'jiswa li mbagħad tħalli l-martek waħedha. Għax id-drabi eżistijej, m'intix id-dara xiet il-gażin, m'intix id-dara xiet tilabhom, m'intix id-dara xiet f'adulterju u m'intix id-dara xiet il-Knisja, m'intix id-dar. Il-familja titlob il-preżenza tagħna, iktar u iktar jekk hemm ambjent fejn uħud minna ikunu l-bogħod mill-fidi. Iridu l-preżenza tagħna hemm mhux dejjem barra mid-dar anke għal raġunijiet spiritwali. Ejjew nitalmu nżommu l-bilanċ li huwa virtu kbir li mhux faċli biex nakkwistaw fil-ħajja. It-tielet ħaġa li xtaqt nipproponilkom huwa l-ambjent tad-dar fil-familja eżistijej. Mu speċjali meta għandkom żgħażagħ jitrawmu li jibdew jkunu xi ftit ċettiċi ħafna mistoqsijiet fuq il-fidi, iġibu l-bib id-dar li għandhom lifestyle forsi ftit differenti. Ejjew ma nippruvawx nikkonvinċuhom billi nagħmlu l-ambjent tal-familja over reliġjuż. Fejn naf jien? Radju f'kull kamra fuq stazzjon reliġjuż għaddejjin kollu. Television tiftaħlu fuq stazzjon reliġjuż. Ġbijat tal-qaddisin tal-Madonna ta' Ġesu f'kull dar, f'kull kamra tad-dar. Il-probabilità jeżisti li ħajjitilgħu ħafna ribellużi u jaraw li d-dar mhux aktar l-ambjent fejn jistgħu jġibu l-ħbieb. Ma jfissirx li għandna niċħdu dawn l-elementi tal-fidi tagħna, però jekk irridu nagħtu l-minu dajjef l-iktar importanza, naħseb nistgħu ngħaddu
biex bija inqas id-dar u bi preżenza iktar ta' wliedna fil-familja li ma jitbedux jekk noħolqu ambjent over spiritwali. Ir-raba' ħaġa xtaqt nipproponilkom eżistijej hija li nkunu insara miż-żewġin koppji teżempju għal xulxin u għal uliedkom. Illum eżistijej fil-bidliet kbar li s-soċjetà tagħna għaddejja minnhom, l-eżempju ħajkun l-ikbar arma, l-ikbar forza, l-ikbar xhieda illi aħna l-insara nistgħu nagħtu fis-soċjetà tagħna, fil-familji tagħna, fil-kliem tagħna. Għaliex bil-kliem eżistijej, illum kif sirna nispiċċaw. Jgħidlek, int tifhem hekk, jien nifhem hekk, int tibqa' btiegħek, jien nibqa' btiegħi u kulħadd jibqa' kif inhu. Bil-kliem ma naslux ħafna drabi sirna, però l-eżempji saru jċaqilqu l-qlub tan-nies. Illum taraw eżisti anke nies li għandhom problemi bil-fidi tagħhom. Kif isibu nsara koppji li huma ta' eżempju, jibdew jistaqsu. Ma jibqgħux iwaqgħu l-affarijiet taċ-ċajt. Jgħidu għaliex. San Franġisk eżistijej tant kien konvint mill-bżonn tal-eżempju fil-ħajja tagħna illi lilna Franġiskani kien qalilna u nisqalina f'din ma tantx nobdih il-Franġisku. Għalinna pritkaw bl-eżempju u jekk hemm bżonn użaw il-kliem. Jekk hemm bżonn użaw il-kliem. Jiġifieri x-xhieda tagħkom tant tkun qawwija u konvinċenti li jekk hemm bżonn biss użaw il-kliem. San Franġisk meta bagħat l-ewwel patrijiet qalb il-Musulmani talabhom biex jippritkaw il-Ġesu viva voce quddiem is-Sultan Musulman u spiċċaw martri. San Franġisk ma qalx kemm huma eroj il-patrijiet tiegħi ħalli jkomplu jagħmlu hekk, laqgħa xejn. Wara l-ewwel martri, San Franġisk biddel il-mod kif bagħat il-patrijiet jippritkaw. Għalilhom użaw l-eżempju l-ewwel jekk hemm bżonn il-kliem. Franġisku fehem eżistijej illi aħna mhux l-eroj jridu nkunu, dik nħallu l-Allek irid jagħmilna. Però l-ewwel irridu nkunu preżenza xhieda ħajja, il-kliem jiġi wara. U jista' jkun eżistijej li anke f'kuntest ta' familja li qed tintaqa' ma' elementi differenti ta' twemmin u ta' bidliet. L-ewwel tkun hemm ix-xhieda tagħna. U x-xhieda tagħna maħbubin tiegħi. Ma nibżawx mid-djufija tagħna. Ix-xhieda tagħna mhijiex li aħna nkunu koppja perfetta fi żwieġ. Ix-xhieda tagħna mhijiex li aħna fil-familja qatt ma niżbaljaw. Ix-xhieda tagħna li fil-familja tagħna ħadd ma nonqsu xulxin. Patri Leopoldu, patri anzjan li jiena kelli grazzja ngħix miegħu għal sena, kien jgħid ħejdin taf x'inhi komunità hija offa bajtar ta' xewk. Kulħadd inniges il-kulħadd. U naħseb anke l-familja nistgħu ngħidu li jekk xi drabi offa bajtar ta' xewk. Meta ngħixu nħokku ma' xulxin, innigżu xulxin, il-perfezzjoni mhijiex li ma nisbaljawx. Però hija li narfu li fid-djufija tagħna eżistij hemm il-grazzja ta' Alla. Intom meta żżewwiġtu hemm il-grazzja tas-sagrament ta' żwieġ. Il-Madonna meta rċiviet l-aħbar li kellha tkun Omm Alla, għalilha ifraħ ħassibt grazzja. Hemm il-grazzja eżistij fil-ħajja tagħna. Ix-xhieda tagħna tistrieħ mhux fuq l-inkapaċità tagħna, imma fuq il-qawwa ta' Ġesu. Ma nibżawx inkunu xhieda ta' Kristu. Ma nibżawx il-qawwa tiegħu qiegħda magħna. Il-ħames aspett eżistej x'qed nipproponilkom illi li Franġisku meta hemm bżonn nużaw il-kliem. Aħna eżistijej illum anke fil-familja fejn tidħol il-fidi m'hemm xejn for granted. Ħa ngħidilkom kemm hemm xejn for granted. Milux intqajt ma' tifel. Issa din hija vera, issa dan hekk fehma, illi m'għadux jemmen falla. Żagħżugħ għandu xi 15-il sena. Qedlu għaliex? Qalli għax meta kont żgħir, il-mami qalt li illi jiena qabel ma twilidt kont ħdejn il-bambin. Qallu jiena di ma niftakarix. Qalli mela l-bambin mhux vera. Tana, literalment, issa fejn ma tajba ħażin nidilkom xiex. Li rid ngħidilkom li llum kollox jistaqsu eżistij. U dina ma rridux noħduha ta' biża' jew ta' sfida li nagħlqu ġewwa għaxritna.
u laqqas li ma nkunux nafu t-tweġibiet tagħna. Imma din tfisser eżistijej illi fil-familja tagħna aħna li nemmnu għandna bżonn nimpenjaw ruħna għal formazzjoni tagħna. Il-Madonna tilkom il-bieraħ u din Gabriel ukoll staqsiet. U għatilkom Gabriel huwa simbolu tal-Knisja li magħha rridu niddialogaw biex nifhmu l-kelma talla. Il-Madonna ma tfissirx il-kelma talla liha. Bħalma tant drabi aħna għandna bżonn illum jistaqsu tant affarijiet u l-Bibja minn fejn ġiet u għaliex għandi hemm il-Bibja u min qalilna li Alla huwa Trinità. Illum dak li forsi 40 sena ilu fil-fidi tagħna konna naċċettawh mingħajr tant mistoqsijiet, illum jistaqsu f'kollox anke wliedna fil-familji tagħna. Ma jfissirx li ma jridux jistaqsu. Ifisser li aħna rridu niffurmaw likna nfusna aktar. U allura eżistijej, jekk tridu anka tgħixu żwieġ mibni fuq il-fidi, fuq il-kelma talla, fitxu wkoll li titalmu iktar, tħeġġu għat-talim. San George Preka eżistijej, l-ewwel qaddis kanonizzat fil-Knisja f'Malta u eżempju kbir kemm għalinna li t-talim huwa għajn ta' kull ġid. Irridu niddialogaw fil-familja fuq il-fidi, imma jfisser li l-ewwel irridu niffurmaw lilna nfusna. Is-sitt ħaġa li xtaqt naqsam magħkom eżistijej. Il-Madonna fiċċiet il-Ġesu fil-Vanġelu tal-lum b'qalba maqsuma. Kemm issib koppji li għandhom qalbhom maqsuma għal uliedhom għaliex tbedu minn Ġesu, għaliex ma tellawhom għax ma telawx kif rabbuhom. Dil-qalb maqsuma tagħkom tħalluhiex tiżvolġi f'rabja għaliex ma solvu xejn. Imma ħalluha titla' f'tnejjida ta' talb u sawm quddiem Alla għal uliedkom. Itolbu mill-qalb għal membri tal-familja tagħkom, l-irġiel, in-nisa, tfal li huma l-bogħod minn Alla. Itolbu milux iċċelebrajna l-Festa Santa Monika eżistijej. Il-qawwa tat-talb mhijiex għax il-mulejjatina għax nitolbu tafux. It-talb mhux il-kawża biex Alla jagħmel xi ħaġa fil-familja tagħna. Il-kawża li Alla jagħmel xi ħaġa biss il-ħnina tiegħu. It-talb huwa l-kundizzjoni li fiha aħna nistgħu nirċievu dak li Alla jrid jagħmel fil-familji tagħna. Mela tolbu mill-qalb u sumu għal membri tal-familji tagħkom li huma l-bogħod minn Ġesu. Is-seba' ħaġa li xtaqt ngħidilkom eżistijej. Iridu nitalmu ngħixu t-tensjoni fil-familji tagħna fejn tidħol il-fidi u n-nuqqas ta' fidi fil-membri tal-familja. Illum dan xi ġifieri li qalilna Ġesu erfa' s-salib. Illum li tgħix kontinwament f'tensjoni minħabba l-fidi tiegħek huwa s-salib li rridu nitalmu ngħixu. It-tensjoni bejn li jiena nkun maqut ma' Alla fil-fidi tiegħi u maqut mal-oħrajn fil-familja tiegħi stess li ma jemnux. Irrid ngħixu di tensjoni eżistijej. Ma nistgħux insibu soluzzjonijiet faċli, m'għandniex Papa Franġisku mhux se jtihomna. Għax ma jeżistux. Is-soluzzjoni ta' Ġesu kienet is-salib. Dik li anka Marija kellha tgħix eżistijej. Kellha tibqa' takkumpanja lil bina Ġesu sa dak il-mument, il-mulej ma ħelisiex milli miegħu tgħix it-tensjoni tas-salib u bħala kellha tgħix u bħala parti mill-familja tiegħu. Tant drabi rridu nitalmu ngħixu t-tensjoni u ma ninżlux minnha. Tentazzjoni tax-xitan hija dejjem biex ninżlu mis-salib eżistijej fil-ħajja tagħna li noħorġu mit-tensjoni. Irridu nitalmu nibqgħu fiha permezz tal-kelma talla u l-Ewkaristija ma' speċjali. U tmien ħaġa li nixtieq nipproponilkom f'daw iċ-ċirkustanzi fejn ma naqblux fuq it-twemmin fil-familji tagħna. Kunu preżenti ma' wliedkom mal-irġiel u nisa tagħkom fl-aspetti kollha tal-ħajja. Kunu preżenti magħhom fl-isports. Kunu preżenti magħhom il-ballet. Kunu preżenti magħhom id-drama. Kunu preżenti magħhom fil-karriera. Jekk triduhom ikunu magħkom fil-fidi, kunu magħhom fil-ħajja ta' kuljum, fl-aspetti kollha tal-ħajja. Aħna l-insara eżistijej irridu nitalmu wisq aktar fi żminijietna kif inħadnu f'Ġesu l-aspetti kollha tal-ħajja. Irridu nitalmu kif niċċelebraw il-momenti kollha tal-ħajja. Li niċċelebraw ir-rikreazzjoni tagħna flimkien bħala familja. Jekk ma nistgħux nitolbu flimkien għax ma